Madwar 500 karozza bi pjanċi ta' reġistrazzjoni barranin u li kienu fit-toroq ta' pajjiżna illegalment inġabru minn Transport Malta fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport Ian Borg f'konferenza tal-aħbarijiet li matula spjega li fl-aħħar xhur issoktat il-ħidma ta' Transport Malta biex tneħħi mit-toroq ta' pajjiżna karozzi li ma kinux konformi mal-liġi Maltija. U għażiet jgħid li permezz ta' dan l-infurzar l-awtorità daħlet 85,000 euro f'multi mingħand is-sidien li fil-maġġoranza tagħhom huma persuni barranin. Bilan li jkompli jiżdied l-infurzar fit-toroq, il-Ministru Borg qal li f'dawn l-aħħar xhur żdiedu wkoll l-uffiċjali tal-infurzar. Qal li dan wassal biex fl-ewwel 3 xhur tas-sena ħarġu aktar minn 5,000 kontravenzjoni u eluf ikbar fit-twissijiet. Żdiedu wkoll l-ammonti ta' muturi għall-uffiċjali bilan li meta jinqala xi inċident, l-uffiċjali ta' Transport Malta jkunu fost l-ewwel persuni fuq il-post. Il-Ministru spjega li l-infurzar ma sarx biss fuq l-art, iżda anke fuq il-baħar. Fil-fatt, fix-xhur tas-sajf fuq il-baħar ingħataw madwar 240 twissija u 270 kontravenzjoni. Dan waqt li l-uffiċjali ta' Transport Malta spezzjonaw il-fuq minn 900 opra tal-baħar. Fi Blue Lagoon biss saru madwar 1300 spezzjoni. Bilan li tissaħħaħ is-sigurtà tal-uffiċjali, Dr. Borg ħabbar li l-uffiċjali se jiġu magħmra bl-aqwa teknoloġija bħal body cams biex ikunu mejjuna fil-qadi ta' dmirijietom. L-istess uffiċjali rridu ma nipproteġuhom ukoll. U fil-fatt l-awtorità qiegħda tinvesti kemm fil-personal body cams kif ukoll anke fiktar mezzi ta' komunikazzjoni bejn l-uffiċjali infushom flimkien anke mal-kontroll minħabba iċ-ċentru li għandha l-istess awtorità fil-lokalità tal-Marsa. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, 25 uffiċjal ta' Transport Malta li jingħaqdu mal-awtorità fl-aħħar tas-sena li għaddiet irċevew ċertifikat wara taħriġ intensiv ta' 3 ġimgħat. Taħriġ li sar bilan l-uffiċjali jkunu aġġornati dwar prattiċi aħjar ta' infurzar.